L-Għaqda tal-Malti għamil żmien twil jiena, kemm bħala studentezza. Fi żmien meta konet nagħmel il-BA General, meta kien evening course li kien beda l-ewwel darba li sar għalina l-inqas l-1960 sal-1964. Ġifieri hemmhekk kont il-professura Kulina naturalment kien il-kap tad-dipartiment u kienu li l-sista li teachers ikollhom dal-kors speċjali biex javvanza u jolli il-livell edukattiv u ta' dan avolja mejjet nibqa' nonoraħ u nibqa' nitlob għalih għal-ġid li jagħmel għal-Malta. Mhux għalina biss, għal-Malta għamlu. Għax għamel 4 teachers vera ta' livell. Ġifieri dak l-ewwel ċans. Eżattament wara jibqa' nistudja naturalment, ma il-professura Kulina kien mbagħad talabni biex nagħti part-time lectures, sadattant ħadd il-grad, part-time lectures l-Università tal-Qroq u iktar ġol Junior College. Bħala part-time lectures ma tantx kelli ċans, minħabba li jiena kont nagħllem is-sekondarja. Imma mbagħad il-Junior College bdejt nagħllem hemmhekk fl-1967. Ma stajtx inkun part-time għal kollox, minħabba li l-kap tal-iskola tiegħi li kont nagħllem Marja Reġina dak iż-żmien ma riditx li jiena nitlaq ilha il-klassi Form 6 għax kont qed nagħlimhom mill-Malti biex jagħmlu il-matrikola. Allura żammitni. Imma mbagħad il-professura Kulina kien insista irranġa mal-gvern xejn kont bħala impjegata tal-gvern illi joħodni full-time il-Junior College li dak iż-żmien kien li kellu x'aqsam mal-Università, il-Junior College tal-Università u kien isir fl-Università l-qadima, il-Belt. U naturalment jiena mort. Kont nagħllem il-Malti u hemmhekk billi jiena kont qgħid diġà membru tal-Għaqda tal-Malti jien komplejta hemmhekk. Imma qabel li rid ngħid ukoll illi meta jiena kont fil-kors tal-BA konna norganizzaw ħafna affarijiet. Il-Għaqda tal-Malti, serati, anki l-professura Kulina, dejjem fisem l-Għaqda tal-Malti. Konna ntellaw il-drammi li kien kitebu li jiena ħadd kemm il-darba parti, kienu jorganizzaw ukoll lejliet letterarji, jaqrawhom ċertu nies, infatti tajtkom kopja ta' ċerti dokumenti li sibtien, nofrihom lill-Għaqda tal-Malti llum u jekk insib iżjed noddihomkom. U kont ukoll mbagħad inkarigata. Kien hemm ċertu mistrati li kienet impjegata biex tieħu ħsieb il-bookshop tal-Università, illi billi kien jiġi Leħen il-Malti, il-foljett li joħroġ, kienu tawn il-kariga li nieħu ħsiebu jien biex nibatuh min huwa abbonat fih. U naturalment ibiegħu wkoll. Allura lija kienet esperjenza illi permezz hekk kont ibiegħu wkoll. Naturalment birċevuta nirritorna l-flus il-fakultà u konna mmexxuh. U baqgħet sejra hekk dil-biċċa xogħol sakemm miskina mistrati. Imbagħad kienet saċċolji u barra minn hekk kienet inqadat ukoll ara kemm domna sejrin il-kwistjoni meta kien hemm ma ġlieda politika imma tibdil politiku għax il-Junior College sar sixth form
l-Università tal-Belt ma baqax Junior College, tajjeb, ġifiri, imbidel mbagħad New University, l-University kien hemm ħafna taħwit. U hemmhekk il-Malti, l-Għaqda tal-Malti, dak il-perjodu batit. Għal-inqas minn naħa tiegħi dak li nista' ngħid. Għax jiena mbagħad minn dak iż-żmien ħadd transfers imma sakemm domt il-Junior College, il-Belt, l-Università tal-Belt, fejn il-professura Kulina kien minni kap tad-dipartiment kemm tal-Arbi u kemm tal-Malti, l-istudenti li kelli kont daħħalthom ma' membri fl-Għaqda tal-Malti. Barra li jixtru Leħen il-Malti li kien ikun interessanti ħafna, kont ukoll norganizzalhom attivitajiet għaliex biskop illi l-istudenti tħajjar u jingħaqad bħala membru tal-Għaqda tal-Malti li dik kienet sabiħa ħafna u ħafna minnhom biex ma ngħidx kollha saru membri. Allura kont norganizzalhom pereżempju ħarġiet lejliet letterarji. Fil-bitħa tal-Università nagħmluhom xi parti nagħmlu il-catering kollu aħna jiena u l-istudenti għax jiena kont dilettanta. U mbagħad nagħmlu nġibu l-mużika u taħx kemm kienu jgħidu pjaċir. Imma mbagħad affarijiet oħra ta' interess ukoll. L-istudenti saru jafu iktar dwar il-Malti. Per eżempju, kont meta tellajthom għawdex, kont ħadthom jiltaqgħu ma' George Pisani u għalkemm mhux ħafna ma' Nilu Cremona, kien għadu ħaj. Meta kien per eżempju l-ewwel għaw it-2 ta' Novembru, konna jiena u Alla jaħfirlu Father Xkembri minn ħal-Ormi li kien lecturer tal-Junior College, kien għadsina qudiesa il-kappella tal-Addolorata u mbagħad wara inżuru l-oqbra tal-kittieba Maltin u l-qudiesa għarruhom. Ġifieri hemm ukoll l-istudent sar jaf fejn hu mitfun Rosa Briffa u oħrajn. Ħaġa oħra li hija interessanti, jiena barra lil Malti kien interessani bħala lingwa, bħala folklor. Bħala folklor ġili ħadthom. Per eżempju, kien ikun il-ġimgħa kbira. Mela b'5 xirka wara l-funzjoni konna niltaqgħu. Niltaqgħu il-belt, għax aħna konna mdorrin il-belt l-iskola. Niltaqgħu x'imkien. Nagħmlu 7 visti, nibdew mill-belt. Imbagħad nitilgħu Kastilja dak iż-żmien kien hemm il-venda tal-karozzi. Kien ikonna private l-estalina u nkomplu nżuru is-7 knejjes differenti fejn hemm il-vari u kienu jiġġennu l-istudenti. Kien hemm xi ħajjarhom. Allura iżjed u iżjed ħafna minnhom mbagħad naturalment spiċċaw l-Università, ħafna minnhom avukati llum saru anki imħalfin, maġistrati, ħafna minnhom għal bżonn diġà spiċċaw ukoll. Ġifieri barra li kien hemm teachers, illum kapiet ta' skola, tajjeb, ġifieri xirrid ngħid. Semmi per eżempju il-principal ta' l-Emcast. Alright, kien student tiegħi, illum prinċipal, Mr. Kalleja. Alright, kont nagħlem anke il-mara tiegħu. Ġifieri bajna anke dak il-kuntatt sabiħ. Imbagħad meta mbagħad jiena kont mort l-Emcast u l-Emcast ippruvajt ukoll indaħħal dan l-element. Imma mbagħad inbidel kollox. Għax mbagħad l-Emcast spiċċat ukoll saret New University. In-New University naturalment jiena bqajt bħala fiha il-kap u naturalment ġbiet ukoll għadni niftakar il-professur Father Edward Fenek, kont ġibtu jgħallem anki miegħi. Tlabt ukoll
biex għax l-Università ta' Malta dak iż-żmien, il-Malti marbatu ħafna. U tlabtom biex anke iridu kemm Dr. Albert Borg, illum professur, kemm professor Friġieri, rittom anki nalmalgamhom mad-dipartiment tiegħi, ma rridhomx jitilfu jaħasra l-pożizzjoni. Imma bħala dwar kien ġie. U mbagħad inbidel kollox reġa'. Minn University tlajna l-Università u inħolqot il-Faculty of Education. Daw fl-aħħar żminijiet li qed ngħid, orajt, fil-bidu ta' 80 tajjeb u fl-aħħar ta' 70 ġifieri. Meta saret il-bidla l-Għaqda tal-Malti, onestament, ma kontx naf x'sar minna. Kollox isu waqaf. Jiena ngħidlek li kollox kien għal-qalbi. Il-fatt li kelli dawk l-istudenti miegħi jaqblu miegħi. Nagħmel dal-ġid. Inxeret il-Malti, il-kelma Maltija, fost studenti li kont qed nara il-futur tagħhom jagħtu kontribut lill-Għaqda, li mhux l-Għaqda Maltija biss, il-Malta kollha. Jiena lija dak li kbar sodisfazzjon. Allura dik għall-qalbi wada għall-qalbi il-Malti, għadu għall-qalbi għall-Malti. Illum il-ġurnata kbirt, minn riġlejja batuta. Imma nirringrazzja l-ħanin Alla intellettualment il-Malti għadni immexxih u għadni nagħlmu privatament u volontarjament. Ma naqdas solt minnu imma bħala għad ta' karità. L-ikbar diffikultà din kienet meta saret din il-bidla assoluta. Imma sakemm l-affarijiet kienu għadhom taħt idej l-Università, l-Għaqda tal-Malti, anzi kienet tikkorrispondi anke ma' Malti, l-Akkademja tal-Malti, għax imbagħad anke jiena kont membru tal-Kumitat fl-Akkademja tal-Malti. Kont membru tal-Folklor Malti. Alright? Ġifieri, l-Għaqda tal-Malti sakemm damet taħt idej l-Università kif nafa jien, kienet mixja ħarir u mixja tajjeb. Tagħmel attivitajiet żbieħ kif tajtkom dak il-programm, lejliet letterarji, drama, ġifieri m'għandix ingħid. Imma mbagħad meta saret il-bidla, Junior College spiċċa saret sixth form. Il-Lemka spiċċat ukoll u ngħaqdet ma' New University. New University isom ġew kontra xulxin mal-Old University. Imbagħad tfaċċat il-Fakultà tal-Edukazzjoni bħala fakultà ġdida. Hemmhekk imbagħad daqshekk ħdimt. Però l-Malti baqa' l-qalbi. L-Għaqda tal-Malti baqa' tal-qalbi, imma mbagħad ma stajtx inkompli. Għalija l-professur Ġuże Akulina, Alla jtieħ mid-ġenna, u għal-blata illi żammet il-Malti u żviluppatu. Qablu kien hemm Nino Cremona, miskinen ħafna, imma l-professur Akulina ta' kontribut qawwi kemm bil-pubblikazzjonijiet li ħareġ, kemm bit-tagħlim li ta' jgħallem direttament lill-istudenti u l-iktar lili. Lili u tagħni dik l-imħabba tal-Malti. Kont inħobbu minn dejjem il-Malti, imma u tagħni dik l-imħabba. U kulħadd kien iħobbu. Għaliex, għax kien raġel fuq l-irġiel. Għalija ma nista' ngħid xejn kontra tiegħu, anzi nirringrazzja l-Alla li ħdimt taħt kap li kien jifhimni, jien kont nifhmu u kont ngħinu. Kont li t-leminija tiegħu jien fi żmienu.
ħdimt u studjajt. L-emmej jiena ix-xogħol tiegħi ta' riċerka ta' De Soldanis fuq id-dizzjonarju tiegħu kieku ma kienx hu Professor Aquilina ma kontx nasal għalih. U għandi l-unur ngħid li brejtu it-teżi tiegħi kienet ġiet eżaminata f'universitajiet barranin fit-tlieta mill-Professur Sterling ġo Leeds, mill-Professur Pellegrini ġo l-Università ta' Padova u minn Dr. Cremona ġo l-Università ta' Cambridge. U tant kienet teżi tajba, kontribut narġa' lill-Professur Aquilina illi kienu anki suġġerew, tant kienet tajba illi anki proponew illi l-Università tonnorani bid-dottorat. Imma dak iż-żmien, skont ir-rettur ta' dak iż-żmien, qal min inħoloq preċedent. Imma l-Professur Aquilina bħalu jiddispjaċini illi kieku qiegħed illum min jaf x'kontribut kontra l-ħsara li qed issir lill-Malti. Għax hawn ħafna nies illum illi flok iħobbu l-Malti qegħdin iworbuh u joboduh. Bħala President dejjem insista li l-Għaqda tal-Malti tkun fuq saqajja. U barra l-kontribut li kien jagħti lill-Għaqda, l-iktar li kienet tal-qalbu li l-Għaqda torganizza dawn l-attivitajiet. Għal breħiet anki hu Gawda kien jara l-istess drammi tiegħu fuq il-palk. Barra minn hekk kien jieħu pjaċir jara xogħol sħabu infakra. U dan kienet tagħmlu l-Għaqda tal-Malti. U dejjem tal-appoġġ. U dejjem ġie preżenti bis-sinjura tiegħu Alla jaffrilhom it-tnejn u dejjem tana il-kuraġġ. Dejjem ista, dak li nista' ngħid fih. Tatni sodisfazzjon. Tatni ferħ. U fetħet li għajnejja. Tajli kif. Għax minna bdejt nieħu ċertu esperjenzi. L-ewwel nett tatni anke, per eżempju, li noħu ħsieb Leħen il-Malti. Għamilt ħafna ħbieb ma' abbonati, ma' kittieba. Kont nistidinhom, per eżempju ċertu kittieba. Min jaf kemm ġibt il-Franzi Zebejjer għal aħbirlu, all right. Minna li anki dan Anton Butiġiġ. Uħrajn, kont iġibhom jagħtu lectures lill-studenti. U dan kollu breħiet il-kontatt illi kont nieħu mill-Għaqda tal-Malti permezz ta' dan. Barra mbagħad tatni iżjed inċentiv li norganizza jien stess għal ġid tal-istudent biex iktar jiġu studenti u jingħaqdu mal-Għaqda. Ġifieri għalija tatni soddisfazzjon kbir. Meta mort il-Fakultà tal-Edukazzjoni, hemmhekk ħadt il-Pedagoġija. Barra t-tagħlim tal-Malti, il-Malti użajtu bħala teorija pedagoġika, xiġifieri, għax jien applikajt il-metodoloġija. Allura hemmhekk il-Malti, barra li għallimt lill-istudent is-sistema lingwistika, grammatikali, morfoloġika, etimoloġika tal-Malti lill-istudenti tal-B-Education, jiena tajthom il-bażi, tajthom kif jgħallmuh. U dik kienet xi ħaġa partikolari. Ma kienx teorija biss, kont noħodhom 7-7
l-istudenti, nagħmel appuntament mal-iskejjel, mal-heads, u bekk sirt naf kważi l-iskejjel kollha ta' Malta, privati u mhumiex, u tal-privati kont indaħħal l-element tal-Malti iktar, il-Malti dejjem għal-qalbi. U hemmhekk kont nuri lill-istudenti, pereżempju, nieħdu klassi mid-disa sal-recreation, kienu jgħidulu għal sal-break, u mbagħad nieħu klassi oħra din fl-istess noftanar wara l-break sakemm ta' din lezzjoni tal-Malti. Kont immur l-iskola ta' San Ġwan fil-primarja, kont immur kull imkien, l-Imsida, San Ġwan. U ta' sekondarja ġieli mort ir-Rabat. Ġieli kont immur Santa Monika, għax kelli studenti storijiet. U hemmhekk nallimhom kif idaħħlu il-Malti. Kemm bħala Malti mitkellem, kemm bħala Malti miktub. U hemmhekk ifjodi xejt. Nirringrazzja l-Alla, mhux jiena ngħidha, imma li sħabi jgħiduli dawn illum bil-pensjoni bħali l-aħjar teachers li kellhom tal-Malti, dawk li ħarġu minn taħt idejja. U ta' dan għandi sodisfazzjon kbiru. Għax il-metodu għadu fuqi u għadni nirringrazzja l-Alla nejn il-ħaddieħor li hu batut. Mingħajr ma nitħallas imma qed nagħti kontribut ieħor minn ġodari. Għax ma nistax noħroġ. Tajjeb, ġifieri dak huwa l-futur tiegħi u ngħidilkom jiena dal-aħħar għażilu 15 ħadtilhom jiena għad immut qed nagħllem il-Malti. Waqt li qed nagħllem il-Malti, daqshekk huwa l-qalbi l-Malti jien. Daqshekk huwa l-qalbi.